Bueno, noch schnell teier. Ich bin der Christian. Lunga jetzt kann man von Erlehing. Ich involve Erlehing, als ich kann uns auch, und ich wann da Giando. Mala. Ich wann da Giando Erlehing. Erlejnk huwa għandu vantaġġ li ħa noħolqu kopja tal-pjanta siġra eżistenti li ħa tkun identika mhix bħal żerrija. Ħa noħolqu siġra bonsai fi żmien iktar qasir li ma tieħux snin, tieħu ġas xhur biss. U ħa noħolqu trunk. Bizzejiet oħxon kif irridu aħna nista' nagħżlu l-movement, prattikament ħa noħolqu l-basic structure tas-siġra tagħna. Ħa nagħmlu development tal-għeruq iktar malajr u ħajkun tarb saħħtu milli nużaw cuttings, għax cuttings ħa nibdew b'xi fera irqiqa żgħira ħafna. Hemm speċi li tista' toħroġ siġra iktar malajr b'zokkoħxon. U ħa jkollna bħala rata ta' suċċess ħa tkun ħafna ikbar. U issa ngħidu għaliex ix ħa tkun ħafna ikbar suċċess. U ħa jkollna iktar surface root nebari id-dawra kollha. U ħa tkun iktar bilanċjata. Mela, Erlejnk methods. Għandna ġiex tipi. U għan strajt għandna tlieta. Ma ħa jitkellmu iktar qudiem fuqhom. Għandna l-Erlejnk b'torniket. Bażikament taqbad il-fera u ddawwar il-wire kemm jista' jkun tissikkaħħa. U bekk ħa tevolvi l-eruq. Imma dik iktar nużawha għal speċi li jieħdu rata iktar bil-mod biex jikbru. Mhix bħala mod bħal fikus, għax il-fikus tikber malajr u tagħmel il-kallu mad-dawra tat-turniket u ħa titlef l-iskop tagħha għax ħajsu ħaj briġja dak l-effett li ħa nibblukkaw aħna. Biex jevolvi l-għeruq l-qoddim. Bħal fikus jew kella speċi li jikbru iktar malajr u bażikament ħajja mettar il-kallu u jista jirkep it-turniket, ħanużaw aħna l-erlejing tar-ring billi naqtaw ċirku mad-dawra kollha tal-siġra biex bekk. Jekk jagħmel kallos mhix ħaj jirkeb it-turniket għandu iktar spazju li qed iġġalli s-siġra li tagħmel tevolvi l-eruq id-dawra kollha. Issa, qabel ma nispjegaw kif ħa nagħmlu l-erlejing aħna. Nifhmu daqsxejn kif taħdem is-siġra. Hawnhekk għażilt diagram bażiku ħafna u hija ħafna iktar kumplessa fir-realtà. Imma jekk nifhmu dak il-kunċett hu biżejjed biex nistgħu nagħmlu l-erlejing aħna. X'għandna? Għandna l-qoxra ta' barra li bażikament qed tipproteġi s-siġra mill-elementi sħana iktar bħala insulation biex niftehmu. U l-bark nridu niftakru li hija tieħu l-arja wkoll bħal ma jieħdu l-eruq, jieħdu l-weraq u roża. Għandna l-cambium layer. Qabel ma jkambjum le għandna l-inner bark aħna li hija ħajja li ddum ftit ħafna ħajja ġifieri mbagħad tissir bark ma' żmien. Għandna l-cambium layer. Xi l-cambium layer x'in huwa? L-cambium layer huwa bażikament immaġinaw għandkom il-weraq, hija l-weraq jieħu fotosintesis mid-dawl, jieħu l-ossiġenu u mill-weraq qed jifforma l-ikel. Meta jifforma l-ikel,
Mil-kambjum le, ħajin zaġu l-eru. Għanna, il-sapput? Il-sapput xin uwa? Uwa, l-element, meta l-saqi ta' t-fertilizer, għetti t-sporta l-ikel, għal-fu, il-sġra, biex jizoma dehydrated. Liġviri, uwa, aspet importanti ħafna fil-sġra. Għanna, il- Pija, bat għanna, il-ċentru ta' t-zok, il-ċentru ta' t-zokku bazzikament din jgħam mejjet uwa, imma importanti biex ikollu s-saxħa biex iżżom f'dritta s-siġra jew kella iżżom pozizjoni tagħha. Issa, aħna x'irdu nagħmlu aħna? Biex bażikament aħna il-proċess tiegħu ħajkun li ħanna waqfu sal-kambju mlejel. Jiġifieri, is-sabħut ħanħallu hemmhekk aħna, mhux ħammissuh. L-iskop huwa li meta jkollok il-fotosintesis u qed jipproduċi l-ikel. Aħna ħawaqfu dak l-element li ħajmur aġu l-eru. Jiġifieri, għandna s-sabħut, għandna s-sabħut ħajtella il-flow, ix-xugars li ħajkolna minn ġu l-eru u jibgħu jtilgħu l-fuq. U għanna kambju mlejer. Kambju mlejer ħanna ħuħana. L-iskop huwa li ħanħolqu dak l-effett fej waqqafna it-triq. It-triq li ħaj minn ġu l-weraq, fotosintesis, li qed iniżżel ix-xugars għal ġu l-eru u ħana waqqafni. B'hekk qed nisfurzaw aħna s-siġra fej konna l-umdità ta' mos, soil, qed inġalu waqt tagħmel tifforma l-eru għax m'għandix fejn tmur iktar. Biex tibqa' ħajja s-siġra dik il-parti ta' fuq li ħanamlu l-airlane aħna. X'inhu proċess issa? Ħan nitkellmu fuq ir-ring issa, fir-ring airlane. Il-proċess huwa billi naqbdu sikkejna xafra li taqta' ħafna u ndawru ċirkus minn fuq. Kif qed naraw fl-istampa hawnhekk. Tajna ċ-ċirku d-dawra kollha, sija fuq u sija isfel, issa tgħidu li d-distanzi kemm ħa nżumma. Idealment inżummuha ix-xuna taz-zokk. Biex hekk x'hekk naqtaw aktar viċin aħna, ġifieri nħallu 1 cm biss. Hemmhekk ħadd trabbi l-kallu, s-siġra, il-kallu ħajnaqgħad ma' xuxin, u dak l-effett li tajna ħna ħaj jispiċċa fix-xejn. Għax il-transfer tal-ikel mill-weraq li jinħoloq mill-fotosintesis ħaj paniżel għaġu l-eru. Allura m'għandi bżonn tagħmel biex qed inġalwa toħloq l-eru aħna fej waqafna l-ikel. Wara li naqtaw ċirku d-dawra kollha taz-zokk fuq u isfel. Fejdin naraw hawnhekk fuq u isfel. Ħan nibdew nikxfu l-qoxra. Issa, dan li ħan naraw fir-realtà aħna. Għandna l-kambju mlejer fejn taraw iktar ħadrani. U għandna s-sabput. Issa, aħna importanti naslu sal-kambju mlejer. Sawne, għamlek ma missuħx, għax hekk immissu hawnhekk aħna ħanoqtlu isik għandek cutting normali prattikament, isik battajta u stajt ħawilta. Billi nħallu s-sabħut jibqa intatt f'postu l-ikel li ħir tilha mill-eruq ħajqpa tilha l-fuq. Mnar ma waqfu dak il-flow aħna. Aħna waqqafna l-flow minn fotosintesis, mill-kambju mlejer, sawnek. Ġifieri hekk aħna qed inġalu għazzok is-siġra li joħloq l-eruq minn dal-point hawnhekk il-fuq. Wara li nkunu neħħejna l-kambju mlejer kollu nagħmlu pulita kemm jista' jkun għax hawnhekk ma jdux inħallu d-demiġjat kemm jista' jkun kollok clean cut importanti ħafna biex b'hekk inti s-siġra qed tgħinha fl-istess ħin. Biex toħolq l-eru.
U jien idealment dejjem nħobb muża fejn ikun hemm junction. Għax minn hemmhekk iktar jgħaddu sugar hemm iktar activity u iktar ikollok rata ta' suċċess. Wara li qata kambjum lejer tikxef l-qoxra u tħalli s-sapput, għaw min jħob juża għalek tape. Jħob nuża ktar wajer, għax wajer ktar faċli biex taqalaw minn qas ċans ta' tiddamiġja l-għaruq li ħajkollok. Issa għaw min jħob juża borza trasparenti. Fl-opinjoni tiegħi, borza trasparenti qed qiegħda aktar biex tara l-għeruq kif ħa taraw iktar quddiem użajta wkoll jiena. U tuża l-borza s-sewda biex tagħti d-dawl. Issa. Jiena personali ppruvajtu kollha. Għamilt il-borza trasparenti u ħallejta waħedha m'għamilx borza sewda fuqha biex nara x'ħaj jiġri, esperimentaj b'dak il-mod. L-għeruq iffurmaw. Bħal Peter Chen ġa kien għamel fuq il-video tiegħu, it-teorija tiegħu kienet li jekk tagħmel m'hemm bżonn tagħmel borża sewda għax bis-sojl li ħajkollna jew mos mad-dawra taz-zokk xorta taħt tibblokka d-dawl inti minnu fih stess kuma ħajkollok l-outer edges. Issa għandek żvantaġġ jekk tħalli borża trasparenti mill rajt jiena għax sa titrabbilek isa l-alga biex niftehmu. Wara poġġejna il-borza d-dawra kollha rubatniha bil-wajer, nużaw routing powder. Issa noqogħdu attenti meta nużaw routing powder li nibsu maskla u parin gwanti għax ma jagħmilx tajjeb. Wara l-routing powder sa napplikaw mod powder, jimkien li nagħmluh paste naħaltu naqama l-ilma biex ikun iktar safe u nagħmlu mad-dawra. Issa, l-għeruq. L-għeruq ħajiffurmaw. Jew mill-malqata jew inkella l-fuq fejn għalhekk nħobb nuża jiena routing powder nagħmlu mad-dawra kollha. Għax jaf jiffurmaw l-għeruq minn hawn fuq ukoll. Fejn ħajkun l-umdità tiegħu tas-sol li ħajiffurma miegħu. Issa, x'materjal nistgħu nużaw aħna għall-airlaying? Nista' nużaw spegna moss. Importanti li nitfawlu nitfaħħuġu l-ilma, nħalluh jassorbi. Imma meta napplikawh ma nħallux dak l-ilma kullu li jkun hemm ġu fih nasruh naqa', l-importanti jkun nidi. Jew kella nużaw il-kompost normali li nixtru. Jiena personalment nużajnhom it-tnejn li huma. Użajt il-kompost u użajt l-spegnum moss ukoll. U anka użajt il-ħamrija normali li għandna ġifieri. Kollha kienu ta' suċċess. Użajthom fuq id-der u m'għamlu l-ebda differenza. Kelli fine roots u ġifieri m'għamlux l-ebda differenza lija. Li nħobb nuża jiena il-kompost. Tajdu li għala. Meta nuża l-kompost u jasal iż-żmien li naqtaħħa s-siġra mill-parent plant li kollok. Meta tagħmel repotting tagħha nħobb nuża l-istess medium li inkun għamilt l-airlaying minnu. Tajdu li għala. Għax jekk tbiddel il-medium, il-pjanta ħad tieħu xokk fl-istess ħin u m'intix ħatejna. Jekk ħad tuża spegna moss, idealment meta tagħha tagħha u tagħmel reporting tagħha, jkun kollu spegna moss
ma nużawx materjal ieħor. Il-kwistjoni it-teorija tiegħi jekk iħallu spegnumos u nużaw kompost li nużaw għall-bonsai. Il-properties tal-materjal huwa differenti. Ġifieri qegħdin ngħidu l-spegnumos ħajżhom iktar undus u s-sol li nużaw għall-bonsai jekk kellha kompost normali ħaj jinxef differenti. Li meta is-saqija ta' tħanħoss il-materjalina. Taraħħanix fa' imma jaf is-spegnamos ikun iktar undos u tista' toħloq root rot. Allura għalhekk inħobb nuża l-istess materjal li nkun użajt għall-airlaying. Ħalli il-materjal jibqa' l-istess, jinxef l-istess u għandu l-istess properties. Hawnhekk użajna l-kompost, f'dal każ, nimlewha. Importanti li namlu ballu, nista' nużaw issa hawnhekk użajna f'dal każ użajna plastik. Jekk iridu nstaqbdu container. U naqduha f'container naqsmuha u naqduha bil-fidi ferru. U wara importanti li naġana huwa bil-plastik il-kontener ħalli hija ma tinxifx il-medium li nkunu użajna biex nagħmlu l-airlaying. Wara nimlewha nagħlquha sewwa, importanti li meta wara li nagħmlu kompost nagħlquha bil-plastik, importanti li nissikkawa sew, issak mhux nissikkawa bil-tape fidi ferru, ma tagħmilx differenza. L-importanti tissikkaħa sewwa d-dawra kollha tgħaddi reputatament il-wire ħalli jagħmel kuntatt ma' fejn tajna biex nagħmlu l-airlaying, importanti ħafna. Ħalli hemmhekk jifforma l-umdita u jkollna l-eruq joħroġ. Nistgħu ntaqbu toqba fuq u toqba isfel, tista' taqab tlieta pożizzjoni differenti, ħalli ma jinġamax dak l-ilma u ma joħloqx root rot mix-xita jew meta tiġi biex is-saqija. Issa, rigward tisqijiet, meta jasal iż-żmien. Aħna prattikament skont li ma żminijiet ħanamluha kemm għandek bżonn is-saqija. Intu mur tiċċekkja ħajsek għandek bonsai normali ġifieri. Dak tarahom doża m'għandek bżonn is-saqija. Fi żminijiet tas-sajf, peress li t-sok huwa tistiġew għandha t-sok tal-injam, ħajossorbi l-ilma, ġifieri m'għandniexxi ta' dak iż-żminijiet aħna. Idealment tiċċekkjaha frekwentament, kull ġimgħa, kull 15, ħalli meta jonqos l-ilma, nsaqquha u fejn kunu taqqabna t-toqba biex nsaqquha, naqquha f'tape. Ħalli meta biex l-ilma kemm jista' jkun ma javaporax. Once li taqqabna l-ilma l-excess water ħajitlaq kollu. Issa, hawnhekk qegħdin naraw ir-riżultat tal-airlaying. Da qegħdin kena nuru speċi ta' deru. Issa, id-deru innutajt di għamilta kont fi żmien jannarina tas-sena l-oħra. Ġifieri qegħdin ngħidu jannar ta' 2021. Da' riżultat sar sa jannar 2002. Iġifiri damet sena biex forma dal-eru. Jiena nħobb inħallihom il-borza tintela koll-eru. Ħalli meta niġu biex naqtawha ma tbattix daqshekk is-siġra. Ġifieri mhix kull speċi hija l-istess, importanti. Ġifieri mhux ħanajdu għandna speċi, kull speċi wara 6 xhur ħanaqtawha għax iffurmaw l-eruq.
ġifek nadu bħal fajkus, il-borza ħadin tela għara x-teċur, ġifek ħadin tela. Li deru da mitli sena. Issa, innu tajtu kol li diedin naraw deru uħra unek, ġifedin naraw għara sena, kif formaw l-eru, ġifedin kużajt komposti normali. Issa, bħal zabbuċ. Il-zabbuċ bħal issa għamil tajlejn kina, ġifedin fizmin jannar, jannar. Għamil tajlejn, bħal issa għodom ma formawx l-eru. Imma, f-saġunju jieħu jkolli dal-ammont ta' ruqina. Ġifi, di, r-deru da' met sena. Zabuġa ħaddum s-ċur biex jiffurma l-tal-ruqin. Ġifi, edin għadu speċi differenti ħataħdem differenti. Ġifi, l-importanti li natu kasa. Għonek edin naraw r-deru, di bħallum ġurnata ġifiri għaddit sena u xar, xarejn. Qed tibda tarmi. Wara tajta ġifiri din għajdu tajta fjannarina. Ġifiri din naraw di fjannar. Di l-istess siġra li qed norikom issa. Di. Ħawilta ġu l-istess materjal. Ġu l-istess kompost. Ġifiri jekkużajt ditta, zammejt l-istess ditta. U ħawilta ġu l-istess ditta ta' kompost. Għawna kedin nara rizultat wara li tajta u ħawilta għaddew xarejn. Ditta me fjuri, għed tibda tarbi minn kullum kien għanna batta unek. Għanna batza unek. Ġifiri f'kulent għandi mimlija batz u għedin jarmu. Għawna kedin nara taġwarina. Ninnutaw, ġaff formaw l-eru. Id-differenza tal-speċi. Il-kaġwarin għamilta f'Diċembru li għadda. U sal-bidu ta' jannar, ġa effurmaw l-eru. Imma, għodu ma bdiċ tarmi il-wera. Ġvi, ninnu taw, kifet taħdem l-speċi, lewe jift-forma l-eru, un-bat tibda tarmi xint tħoss iktar sħana li marzu frar. Ġviri, importanti ninnu taw l-speċi kif taħdem. L-istess ħaġa għandi juniper. Bħalissa l-borza għamilta f'jannar u ġa intlit li bleru. Ġifi l-speċi i differenti taħdem differenti. Issa, il-pożizzjoni mill-esperjenza tiegħi ħa nitkellem. Jien qatt ma mmur u nagħmel airlaying fej għandi il-lajn il-blu. Għajdu li għalix. Għax mill-esperjenza li għandi naf li l-eruq ħaj jiffurmaw isfel. Mhix ħaj kolli radial roots. It-teorija tiegħi hija li by gravity, il-gravità, ħaj jħroġ l-eruq minn isfel. Minn fuq jgħidlek mhix ħa nixrob jiena minn fuq. Allura ħa niffurma l-eruq minn isfel u ħaj kolli sustanzi minn hemmhekk. Ġifieri minn fuq ma jitla li xejn u minn isfel jintla bl-eruq. Allura qatt ma ħammur nagħmel airlaying dak il-mod. Jekk ikolli fera ta' bonsai biex niftehmu, qiegħda ġupot, jew kellha pjanta, ġupot. Ħantija dak l-angulu biex tiġi vertikali dik il-ferra li ħana airlaying jiena. Ħalli jiffurmawli radial surface root id-dawra kollha nebari iktar tont minn kullum kien l-eruq jħoġġ minn kullum kien. Il-pożizzjoni kieku fejn mmur nagħmel l-airlaying. L-airlaying kien kieku mmur nagħmlu fejn għandi partit vertikali. Issa, importanti ħafna. Ma mmurrux nagħmlu airlaying kullum kien namlu airlaying għaw, airlaying għaw, airlaying għaw, airlaying għaw. Tajt li għala. Għaxi, s-siġra għanda bżon in-nutrienti.
in-nutrienti li jtellaw mill-għeruq mhumiex biżejjed biex isostnu dan kollu li qegħdin nagħmlu l-għerlejn ta' hawnhekk aħna. Tispiċċa d-bati il-qudiem u jaf qabel ma jħuġġu dawn l-għeruq tmutlek is-siġra. Allura, naħdu għan consideration. Importanti, that dis-sena ħa nagħmel għerlejn daw ifrijaj daw fuq 1, 2, 3. Hekk għandha biżejjed nutrijenti minn dil-fera, minn dil-fera, minn dil-fera u minn dil-fera. B'hekk iż għamejt bilanċ inti li s-siġra qed tieħu nutrijenti minn fuq, minn isfel, għall-għeruq biex issostni daw is-siġar ta' hawnhekk li ħa noħolqu l-qudiem. B'hekk għandna fotosintesis ġejja minn dil-fera, nieżla l-isfel u nieżla minn hawnhekk ukoll. B'hekk qed tgħin toħloq bilanċ li qed tgħin dis-siġra li toħtajn bis-sustanzi li tella minn isfel għal fuq u mbagħad mill-weraq li konna fotosintesis minn hawn fuq qed niżel l-isfel u b'hekk qed jifforma l-għeruq. Once li għamilna l-airlaying dal proċess tista' toħroġ b'xi riżultat bħal dan. Jiġifieri naġa' ħasol ura għandna s-siġra tista' tkun xtart siġra u tixtieq tevolvija normal iktar quddiem. Minflok bat tajtom żbarta biex ħloqt dak ir-riżultat ħriġ siġar oħrajn u l-qudiem tista' tiżviluppa lilhom ukoll. Ġifieri ma kellekx ħela. L-istess ħaġa jkollok siġra tajt xtart pjanta, ħawilta mal-art. Żviluppajt deħ xuna li ddum ħafna biex tiżviluppa ħaf pot. B'hekk żviluppajt iktar mal-art mal-art. Ħloqt da xejp ġifieri f'sada tant tkun qed tiżbora. Toħloq shapes oħrajn, tajt hawnhekk ħa nagħmel siġra, ġifieri ħa nifforma dis-siġra mod iktar malajr. Evolvejta, kabbartaw, pezzaw. Bekk evolvejt siġra, ħarest il-qudiem u ikkwistajt iħxuna fl-istess ħin fit-skuk u bekk ħloqt diversi siġar minn siġra waħda fl-aħħar l-aħħar ikollok dar riżultat u tista' tikkollek tagħha minn mal-art. Jew inkella kif ħa naraw quddiem naraw ground layering. Li hija l-istess ħaġa, ma stant kemm iktar quddiem fuq għadik. Kif ħa naraw hawnhekk? Issa. Ground layering. Nagħmlu mod. Kif rajna fl-eżempju sketch li kellna qabel. Ground layering. Issa, importanti meta nagħmlu ground layering. Meta jkollok bonsai jew xrejt siġra li m'għandix nebari surface root jew ir-root li jkollok fil-witch biex daqshekk prominenti jew kellha attrajenti. Trid toħroq iktar bilanċ mill-għeruq. Id-dawra kollha. Importanti, peress li għamilna il-katt għaw isfel, ir-ring, ma nagħmluhx kollu. Inħallu dak il-briċ, ġifieri l-istess ħaġa. Jekk qegħdin ngħidu għamilna airlaying għaw fuq ta' immaġina għandek bonsai evolvejta quddiem u qed tikbillek ħafna dil-bonsai. U trid prattikament tqassara. Minn flok u dom dawk is-snin kollha biex tagħmel fine ramification tas-siġra minn flok batt u tajta stajt tagħmel airlaying. Imma qed tajt qed nibżgħu li mhux toħodli lill-airlaying. Tista' toħloq bridge, ġifieri cambium layer, ma taqtawx id-dawra kollha. Tħalli dik il-bridge jekk ma tieħux l-airlaying mhux ħatmut lek il-biċċa ta' fuq. Ħatibqa' lek ħajja għax għandek il-briċċ għaddej u l-quddiem jista' jiffurma lek il-kallu jew kellha taġġa' tipprova s-sena ta' wara, tqaxxar il-cambium layer
U tagħmel l-erlejn taġa tibdih biex taġa tipprova, imma baqgħet lek ħajja. Issa, ground layering. Ground layering ħloqt dak il-bridge, qegħdin ngħidu aħna, jkollok dak il-bridge. Ġifieri jekk ħadd tagħmel dawra kollha, tħalli dak il-kwart bridge. Jew 30% bridge. Biex inti peress li m'għandekx frija oħra tilgħi minn hawn isfel. M'intix sosten tagħmel sosten tas-siġra mill-eruq. Allura x'għad għandha bżonn dawk is-sustanzi. B'hekk ħloqna dak il-bridge biex is-sustanzi mill-waraq li ħolq fotosintesis xorta niżlu fl-eruq minn dik il-parti żgħira b'hekk ħloqna dak il-bridge. U b'hekk nistgħu nagħmlu ground layering l-istess ħaġa tista' toħloq fera biex toħloq il-bonsai. Wara tagħmel ground layering tista' b'daġ veri ngħidu l-istess kunċett tal-air layering. Tibbildja d-dawra kollha tagħmel borża jew ta' port tagħmlu mad-dawra tagħha. Idealment tuża l-materjal li nitkellimna spegnu mos jew kellha sol. Ġifieri prattikament l-istess għandna l-istess proċess. Kif qegħdin naraw hawnhekk. U fl-aħħar mill-aħħar tista' għandek iktar bilanċ mid-dawra kollha. Ġifieri daħal jkollok l-istess riżultat tal-erlejn hawnhekk. Kif qegħdin naraw hawnhekk. Ġifieri meta jkollok bonsai li m'għandix surface root attrajenti proporzjonat tista' toħolqu b'dan mod. Ġifieri m'hux tajt m'għandix surface root allura mhix evoluta biżejjed is-siġra li għandi. Hemm rimedju. Kif qegħdin naraw hawnhekk. Issa, hawnhekk qegħdin naraw deru oħra. Ġifieri ir-rata ta' suċċess. Għamilt ħamsa, għamiltu waħda spegnu mos, waħda ħamrija milli għandna fl-eli biex niftehmu, nnexxiet ukoll, u għandna hawnhekk kompost. Ġifieri minn ħamsa, l-ħamsa li huma ħadu. L-importanti li rajt jiena pess li ż-żomma umda il-kompost il-materjal li qed jagħmel surrounding tal-airlink li konna. Ġifieri qegħdin ngħidu deru. Id-deru għamilt airlink f'jannar. Sa Mejju mort niċċekkjaha tajta tisqija. Meta wasal is-sajf pess li aħna għandna klima sħuna ħafna fis-sajf. Għad dejt nsaqqija kull 15, dejt ninnota li bdiet tinxef ħafna, allura kull 15 dejt immur nsaqqija. Meta wasal Settembru, bdiet tagħmel xita, Ottubru bdiet tagħmel xita, għad m'hemm bżonn nsaqqija jiena. Sa dak iż-żmien kienet għoda ma bil-kemm iffurmatli l-eruq. Ġifieri għaddiet ir-rebbija ma ffurmatlix eruq. Għad ma ħadux jiena. Bqajt minn sisti, insaqqija, fil-ejsmi minn Settembru sa Diċembru jannar, iffurmaw l-eruq li rajna qabel fl-istajs preċedenti. Tajto u ħawilta. After care. Kif għan id-uħsiba qabel? Wara. Meta jkollok il-borza mimlija bleru wasal iż-żmien biex naqtawa. Issa, iż-żmien. Jekk bħama meltina tajta f'jannar, aħna x-xitwa tagħna qiegħda f'jannar hi l-iktar, bej jannar u frar. L-importanti nżommuha x'imkien għalkemm li ma jkun hemmx ħafna irih. U kesħa. U laqqas intu ħafna xemx. Għadjament iżumu għaddil.
Meta naqtawa, ma nipprovawx naqlaw il-plastik bil-mod, noqogħdu attenti li ma nkissrux l-eruq li għandna, fini. U ma nippruvawx nissortjaw l-eruq, nażlu l-eruq u ngħid ħa nagħmlu surface root radial. Inħallu kollox kifen huwa u nħawluha ġu l-istess materjal kif itkellimna. Nipproteġuha mir-riħ, nżummu appost għalkemm, mix-xemx, ma ħallux ġu xemx diretta, nħalluha ġu post għaddaw, mix-xemx diretta, ħalli kemm jista' jkun iżum moist u mduża u bekk tifforma t-telleru u tirkupra iktar malajr. Wara li għaddi xar, tajt nista' nilesaqa x-xemx ta' filgħodu u kull ma tmur tista' qudiem iż-żieda bil-mod il-mod għal iktar xemx diretta. U importanti ma naqta ma qudux tnajdu ħa nagħmlu l wiring għal biex narawha sabiħa, nħalluha sena, tirkupra, jiffurmaw eruq ġodda fil-pott u kun nistgħu naħdmu s-sena d-dieħla. Issa, once li qtajta jiena, di immaġinaw, di ma kienx ċekk. Qabel ma qtajta, żbarta, għax hawnhekk kellna zokk jibqa' jkompli, friħaj mimlin hawnhekk id-dawra kollha. Għandna zokk ieħor hawnhekk, hawnhekk kien mimli friħaj, jiġifieri di bażikament kienet ikbar mill-iskrin bħala weraq u friħaj li kellha. Issa jiena rrid inżomm bilanċ. Tajt daw il-friħaj, għad nħalli biżejjed weraq biex ikollha ikel li joħloq minn fotosintesis biex bekk tibda tifforma il-new growth il-bazz il-ġodda u jikbru. Kif rajna fir-ritratti preċedenti, bħalissa bdiet tikber. U b'dan mod ġifiri mill-ħamsa li huma l-ebda waħda ma' mita ġifiri. Bl-istess sistema għamilt żebbuġ junipers. Keġverina, ġifiri ma kemm l-ebda diffikultà. Dak kollox fuq l-airlaying milli l-esperjenza li kelli, nispera li oġobkom il-presentation u nħajjarkom iktar biex tagħmlu airlayings. Grazzi.